Nirringrazzjakom tal-ġejtu għal-taħdita ta' Su George Peresso dwar il-Vrajs tal-Maddalena. George Peresso huwa kittieb, poeta u xandar magħruf li twilet il-Birgu fl-1939, studja della Saar College u Treason School u kopra l-studji tiegħu tal-letteratura u filosofija fi Treviso u Brescia. Fruma kiseb il-Maġisteru fit-teoloġija spirituali u għax żmien għandha l-istorja tad-drama, l-kitba tal-iskript u t-teoloġija pastorali permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni. Rebaħ 9 premijiet fix-xanti u kiteb għadd ta' romanzi, ġabrit ta' novelli u poeżiji. Uħud minn dawn il-kotba rebħu l-premijiet mogħtija mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Malti, studju tiegħu ppubblikat minn Horizons u il-Mara tad-Liela Twil li barra doku radiodram fih ukoll studji fuq il-figura tal-Maddalena fuq il-Vrajs tal-Maddalena. George Peresso kiteb għal kbir ta' radiodrammi minn żmien ir-Rediffusion u sensilit ta' teledrammi. Għadu xandar fuq Campus FM, kif nafu, fejn għamel programmi dwar l-istorja u l-etimoloġija tal-kliem u l-idjomi. U jikteb radiodrammi għal żewġ il-ħna. U wkoll wieħed mill-qarejja tal-qari bil-Malti fuq Radio Malta. George Peresso għamel diversi diskorsi fil-Portugal u Spanja dwar it-tradizzjonijiet orali. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lill-Klabb Kotba Maltin li qed jgħin lil dan il-proġett tat-tradizzjoni orali mmexxi mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università ta' Malta u inħeġġiġkom biex issegwu l-attivitajiet ta' dan il-proġett illi għandhom ikomplu f'Mejju li ġej għad m'għandniex data fissa għal taħdita li nixtiequ nagħmlu, norganizzaw, nospitaw dwar il-poeżija ta' George Peresso. Imma illum għandna poeżija mit-tradizzjoni tagħna li se jitkellem fuqha Su George Peresso. Grazzi Adrian u grazzi lilkom. Biex inkunu nafu fuq ix-sa nitkellmu, ħan nisimgħu dana il-Vrajs tal-Maddalena. Marija l-Maddalena oħtok Marta batet għalik, qaltlek ilbesu żejjen b'dak il-ġawar l-aktar fin biex immorru lejn il-Knisja ħan nisimgħu il-kelma Alla. U l-anġlu ċenċel il-qampjena u Ġesu tela jipritka l-ewwel kelma li qalilhom daħlet f'qalb il-Maddalena. Hija marret id-dar tagħha u kisret id-deb minn tagħha, biċċa għamlita fil-kejla, biċċa tagħtu lil-fqajrin. Iltaqet ma' raġel xwejja, qaltlu il-bib tal-ġenna fejnu. Qalilha imxi ftit il-qudiem, issib bieb u tħabbat fih. U xiref l-anġlu mis-sema, qalilha Maddalen, xi trid? Qaltlu irrid inqerd nobieti. Qalilha sum għal 7 snin u kul il-ħaxix ta' trejjaq, ixrob l-ilma tal-għadajjar, flok imħadda mill-kantun u għamil qatta ta' żarġun. U Marija Maddalena issum kuljum tikol il-ħaxix aħdar, tixrob l-ilma tal-ejjum. Kif qateta dik xuxita, kif kisritom dawk l-imxat, tixrob l-ilma tal-għadajjar, tikol il-ħaxix tal-art, torqod fuq it-tiben u mħadda ċangum tal-art. Imbagħad ħarset lejn idea. Qaltilhom idejn jaħdejja kemm kontu bawjotu sbieħ. Issa sirtu bħal tal-bejjem ma jarawkom iżjed nies. 7 snin ta' penitenza, 7 oħra 14. Tixrob l-ilma tal-għadajjar, tikol il-ħaxix aħdar tal-art. Dak huwa il-Vrajs. Ma ngħidx dak kollu, għax hemm ħafna f'dawna l-istrofi u f'dawna l-versi illi smajna. Smajna dan għal-Vrajs, palma tafu
il-kelma vrajs ġejja mill-isqalli versu. Dana il-vrajs huwa wirt il-kelma minn fom mal-fom, imma wkoll mir-riċerka u l-istudju li għamel il-magħruf antropologu Giuseppe Cassar Policino fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet li jinaw minn qalbi nsemmi b'rispett li simti għax għamilt aktar minn program wieħed jew features meta kont it-television u radio. Jina semmur ftit li lem minn daka l-istudju li jinsab miġbur fi ktieb publikat bit-Taljan mill-Università ta' Malta għas sempliċi raġuni illi mis-sittinijiet law kemm il-figura tal-Maddalena u kemm l-istudju komparattiv illum għanna okkażjonijiet għanna aktar studju biex niftħuh. Se naqsam din it-taħdita ferba. Mini din il-figura tal-Maddalena skont il-Vanġeli? It-tradizzjoni tal-leġenda hekk imsejħa leġenda awrea. Tielet il-Maddalena fit-tradizzjoni u oqsma diversi ta' arti bħal fil-pittura, teatru, poezija u xeffett setgħu kellhom fuq diversi vrajjes. U fl-aħħar niġu għal vrajs Malti tal-Maddalena. Min fejn ġie? Kif ġie? Ir-riċerka ta' Giuseppe Cassar Policino kemm hija ta' min jorbot fuqha. U x'analiżi nistgħu nagħmlu fuq il-vrus ta' dana il-vrajs. L-isfond storiku u soċjali huwa importanti meta nistudjaw xogħol tal-oralitajiet. Għax hu xogħol empiriku, fih sens ta' spontanjetà u immedjatezza. Al kontrarju tax-xogħol miktub li huwa aktar maħsub u mirqum. Għalhekk importanti li naraw minn fejn tkun tnislet din l-immedjatezza empirika. Fil-fema tiegħi, xogħol orali mingħajr sfond xenarju, mingħajr studju ta' sfond xenarju empiriku ma jistax jeżisti. Naddu għall-ewwel parti, il-Maddalena fil-Vanġeli. Min hi din għall-Maddalena li jitkellem fuqha il-vrajs? Tidher mistoqsija żejda, imma biex. Mhix mistoqsija barra minn posta. Meta wieħed iqis li anki l-istess esiġesi tal-Vanġelu fejn tissemma il-Maddalena, kollox tissemma 14 darba, mhux dejjem kienet u forsi lanqas ċara biżżejjed. Imma l-paradoss hu li Marija ta' Magdala tal-Vanġeli prima facie hi differenti mill-Marija tal-leġendi u tal-vrajjes bħal dak tagħna. Kif ukoll anki tal-ikonografija. L-ewwel illi insibu isimha huwa f'kapitlu 7, anzi f'kapitlu 8 ta' Salluqa. Dan il-kittib wieħed mis-sinottiċi jidher li huwa aktar wieħed bil-ħila ta' kronista u rakkontatur. U jirrakkontanna ix-xena, anzi nista' ngħid illi aktar milli jirrakkonta ipoġġilna qudiemna dina ix-xena. Għandna xena bid-dialogu, bir-reċtar, bil-pajessaġġ, bis-sentimenti, kollox, bis-sound effects nistgħu ngħidu. Ara kif jibdih il-kapitlu 8 Salluqa. Wara dan u beda jmur fl-ibliet u l-irħula, jipriedka l-Vanġelu tas-Salt Natalla. Kellu 112 u xi nisa li kienu jaqduh u li kien fejjaqhom mill-ispirti ħżiena u mill-mart. U l-ewwel li jsemmi f'din il-kategorija hija Marija li kienu jgħidula ta' Magdala li minna kienu ħarġu 7 xjaten. U dawn il-famużi 7 xjaten ħolqu mhux ftit fantasiji u konklużjonijiet diversi, ħafna drabi żbaljati. U jedinna wara dan x'kien ġara qabel biex Salluqa jibda b'dik il-frażi wara dan. X'kien dan? Hemm rakkont fit-tmiem kapitlu 7 li ħafna jafuh li irrakkontajtilkom li huwa ġas tajtkom indikazzjoni li huwa ir-rakkont ta' dina il-midimba. Illi meta
semet illi kien ġej Ġesu jiekol ant xmun il-Farizej, dina marret u inxteħtet intant sallu għamejdin ix-jisima, il-midimba, u anki dak li sem ikollu effett kbir fuq il-figura tal-Maddalena. Jgħidilna illi dina ixteħtet f'riġlejn Ġesu, importanti li nżommu frasna f'riġlejn Ġesu, dil-kitlu riġlejh biż-żejt li kella fl-alabastru, bkiet u xuttatomlu. Għanna indikazzjonijiet ta' persuna illi apparti li kienet marufa x'di daħlet f'din dar bla ebda nvit. U fl-istess ħin għanna l-allużjoni għar-rikkezza, l-alabastru, iż-żejt, ifuħ, eccetera. U importanti illi sallu għajdil kitomlu riġlejh b'xara twil. Anki dan huwa element ieħor kif sa timbena bil-mod il-mod is-sura l-figura ta' Marija Maddalena. Jina naturalment mhux se nidħol fi kwistjoni jekk Marija ta' Magdala u l-mara midimba humiex effettivament l-istess, mhux l-iskop ta' dina it-taħdida. Imma il-mod kif Salluqa iqarreb ir-rakkont tal-midimba mal-allużjoni ta' nisa li Kristu kien fejja u neħħa spirtu ħsiena minnhom, anqal il-fantasija tal-poplu mal-medda ta' żmien biex jifforma idea tal-Maddalena kif nafuha mill-ġeografija u mill-ikonografija. Mara midimba. Dil-mara imwaħda ma' Maddalena u rriet illi kienet tat-tajjeb anki għax il-vażett tal-alabastru li kien sinonimu mal-onja u żejt fuq. Luqa niżel ċerta teatralità importanti. Inxteħtef riġlejh minn wara, bkiet, ħarġet it-dmuħ, dil-kitlu riġlejh. Bxara. Imbagħad immorru għal fatt simili ta' tfajla li tidlek lil Ġesu biż-żejt fuq. Imma dan ir-rakkont insibuh qrib l-aħħar jiem tal-ħajja ta' Kristu. U nafu fej sar Betania, fej kienu joqogħdu Lażru u ħutu Marta u Marija. Huma mistiedna ta' Fariżew imlaqqam il-lebrus. Waqt li kienet għaddejja dil-ikla, daħlet mara, anki dal-verb, irridu nagħtu kasu, daħlet mara. San Mattew u Salluqa ma jgħidilniex isimha, imma jgħidilna li sawbet żejt u fwieħa fuq ras Ġesu, mhux riġlejh. Din waħda mid-differenzi bejn ir-rakkont ta' Luqa u dak ta' Mattew u San Mark. Imma it-tnejn hemm indikazzjoni ta' rikkezza. Tant illi fir-rakkont ta' San Mattew insibu wieħed aktar x'kien Ġuda, anzi wieħed isemmih anke bħala Ġuda, illi bħal speċi tkaża u qal għaliex ma tqassamx dan il-ġid kollu lil-foqra. Ġwanni biss fil-kapitlu 12 jispeċifika illi hija Marija oħt Lażru li Kristu qajjem mill-mewt u oħt Marta li kienet qed isservi. Ġwanni ma jispeċifikax li l-ikla saret fid-dar ta' Lażru imma f'Betania u Lażru kien wieħed minn dawk li qatt fuq il-mejda ma' Ġesu. Ġwanni juża verb dwar Marija, ħadet, li jindika li l-ikla ma saritx għandha u għand ħuta, imma kienu mistednin. U x'ħadet? Libra fwieħa tan-nard pur, li jqum ħafna flus, mill-ġdid. Riferenza għal ġid. U għamlet ir-rit ta' dlik ta' riġlej Ġesu. F'San Ġwan nerġgħu jkollna mhux aktar ir-ras, imma ir-riġlejn. Imma toħroġ waħedha l-mistoqsija. Din kienet Marija ta' Magdala
Issa, skont xi fantasiji ta' kidba, din Marija ta' Magdala ma kienet ħadd l-istess waħda ta' Betania li kienet għażlet ħajja ixxellerata u meta ltaqet ma' Kristu ikkonvertiet u marret lura maħuta li laqawa. U fuq dawn għandna anki romanzi mhux biss fil-letteratura Maltija, imma anki antiki ħafna kważi li jitħaltu mal-leġendi ta' dawk iż-żminijiet. Issa emnu jekk tridu. Jiena kifettilkom x'qiegħed nagħmilha eseġesi jekk din u xekk u xekk. Imma kif il-Madalena tal-Vrajs ħadet dina s-sura. Għaliex l-iskop ta' din it-taħdita mhux wieħed eseġetiku ma kif u minn fejn insibu ir-referenzi marbuta ma' Marija ta' Magdala dwar fwieħa, rikkezzi u xar twil. Manna l-ebda referenza għal surit Marija ta' Magdala fil-Vanġeli minkejja li kifettilkom hija msemmija 14 il-darba mill-Evanġelisti. Imma nistgħu nassumu allużjoni għar-rikkezza għax ix-xar twil mill-istess isem Magdala. Tgħidu li għaliex l-isem ta' Magdala u x-xar twil. Mhux se nidħol f'ħafna dettalji ta' ċerti etimoloġiji ta' kliem. Imma Magdala li hija belt żgħira fuq Tiberijadi fil-Galilea kienet belt sinjura. Jingħad illi semmi anki Plinju f'wieħed mill-kitbiet tiegħu. Erodi kellu hemmhekk palazz. Hemm min iġib il-kelma Gadel li tfisser torri. Mela la torri post ta' nies li għandhom ċertu poter. Difatti dana il-verb jissemma f'wieħed mis-salmi fejn is-salmista jgħid inti il-qawwa u t-torri tiegħi. Imma interessanti illi l-ktib tan-numri f'kap 6 vers 5 dana il-verb jorbtu ma' tkabbir ta' dliel tax-xar fil-waqt li il-forma plurali maskili tiegħu Gedilim tieħu tifsira ta' ħajt mibrum malja jew ġummina. U fl-Arbi klassiku il-plural Gadil ifisser ukoll appuntu dliel, xar innuklat. U minn hawnhekk wieħed ukoll mill-istess isem wieħed jista' jifforma din l-immaġini ta' Marija Maddalena. Interessanti li Caruana ikkwotat minn Erin Seracino Inglot meta jiġi biex ifisser il-kelma Madlena, il-post Madlena, jgħid illi hija mara ta' dliela twil. Ma naturalment Erin Seracino Inglot ma jaqbilx ma' dina il-definizzjoni illi jagħti Caruana. Allura wieħed jgħid u jistaqsi, tgħid li sem Marija imwaħħad mal-post ta' provinjenza, post ta' nis-sinjuri u nisa ta' xar twil, anzi bidliel, huwa indikattiv biex jagħtina ċerta sura ta' din Marija ta' Magdala. Anki fil-Vrajs semmejna il-moxt, anzi il-plural ta' moxt, ġifieri il-moxt hija tax-xar, mhux għal affarijiet oħrajn. Jibqa' l-fatt jekk dawn it-tlieta il-midimba ta' Magdala ta' Betania u mhix l-istess waħda. Hemm Santi Padri illi kienu jaqblu ma' dina it-waħida, anke l-Knisja għal ċertu żmien kienet temmen, kien il-Papa Gregorju fis-seklu 6 illi qal illi dawn huma l-tlieta huma waħda. Imma ġan sibu San Tuistin, San Ġilormu, illi ma jaqblux għal kollox u jagħmluhom differenti. U sansitra il-Protestanti u l-Luterani jaslu biex jassoċjaw Marija ta' Betania ma' Magdala imma mhux ma' dik ta' il-midimba. San Ġwan għandu sentenza
meta jitkellem għal dik il-mara illi daħlet meta jitkellem fuq Marija ta' Magdala. Interessanti li jitkellem f'Kap 11, sa ngħidilkom għaliex qed insebbi Kap 11. Jgħid Marija kienet dik li dilket il-mulej b'żejti fuq u xuttatlu riġlejh b'xuxita. ċerti studjużi jgħidu ma setax jirriferi għal fatt ta' Betania għax kien għadu ma sarx. San Ġwan jirrakkuntaħ f'Kap 12. Mela jgħidu aktarx li kien qiegħed jirriferi għal daka il-fatt li jsemmi Salluqa fil-Kap numru 7. Li lem minn kull problema esiġetiku dwar dawn it-tlet nisa, il-midimba ta' Magdala, ta' Betania, joħroġ ċar illi il-Madalena tal-Vrajstana u vrajjes simili oħra, bla dubju dina Marija ħarġet mit-twaħħid ta' dawn it-tlieta. Tilkom mhux l-iskop li noqogħdu naraw ekkux tlieta, ekkux waħda, ekkux tnejn, imma l-immaġni li nħolqot fil-memorja, fil-fantasija kollettiva hija ġabra ta' dawna it-tlieta. Issa niġu għal-leġendi marbuta mal-Madalena. Ovvjament dawn il-vrajjes barra mill-Vanġelu minn ximkien ħadu lajn biex ħolqu Marija Madalena midimba saħansitra prostituta, penitenti u eremitika, kif insibuha fil-Vrajstana u oħrajn simili. It-tweġiba hi li din Madalena tal-Vrajjes ifrott ukoll ta' leġġenda li diġà insibuha mifruxa sew fis-seklu 9 u saħansitra bdiet tintuża anki fil-Medjuevu fil-prietki bħala persuna sintomatika madnub is-soba u it-tewba. Il-leġġenda tal-Madalena insibuha miktuba fil-leġenda awrea tad-Dubnikan Jacopo de Voragine li jgħix f'nofs is-seklu 13. Qed insibuha miktuba għaliex la kitiba sinjal li semaħħa, sinjal illi dina kienet qabel il-fatt miktub u li għamel kien illi ġabar daka illi sema. U aktarx ġabar diversi għajdut minn hemm u minn hawn u fassal l-istorja ta' Marija Madalena kif insibuha fil-leġenda awrea. Il-leġenda awrea aktar twila li titkellem fuq Marija Madalena, ma fil-qosor nistgħu ngħidu illi hija oħta u Lazzru kienu xkiel mhux għallut għal-pagani jgħidilna. U daw ridu jeħilsu minnhom għaliex kienu xhieda tal-qawmin ta' Ġesu Kristu. Poġġewhom fuq xini, blaqluħ, imtaqba, mhix tajba laqqas biex toqgħod fil-port, taħseb wara fil-baħar miftuħ u tefawhom f'nofs ta' baħar. Imma b'interċessjoni divina dawn ma jirqux u waslu fi Provence, fedi Provence, fejn hemmhekk naturalment kien hemm it-tempji, kien hemm il-prinċep, it-tlieta bdew jipritkaw fosthom Marija Madalena u il-prinċep żammhom magħhom fil-palazz tiegħu imma Marija iddeċidiet illi hija tmur tgħix far u tagħmel il-penitenza fejn hemmhekk kien ikollha viżjonijiet ta' Ġesu u viżjonijiet tal-anġli illi jitimgħuha fis-sawm tagħhom. ċerti studjużi intant skont il-leġenda awrea Marija Madalena mietet appuntu hemmhekk fi Provence, le di Provence, in-naħa tan-nofs inar ta' Franza. U l-Isqof Maximus difina hemmhekk, imma partijiet minn ġisimha ittieħdu Vażeli dejjem fi Provence. Semmejtilkom dawna iż-żewġ postijiet għaliex huma lejjun mbagħad fil-Medjuevu minn fejn ħarġu il-leġendi li nfirxu mal-Ewropa kollha. U meta ngħid mal-Ewropa kollha, ikun qed ngħid l-Ewropa kollha minn Svezja sal-Bulgarija, sa Spanja u sa Malta u l-Italja naturalment.
ċerti studjużi jaqblu li din il-leġenda ma twildiġ f'daqqa kollha kemm hija, imma biċċa. Sakemm għandna 3 partijiet importanti, għandna barra l-prologu li ġiet imkeċċija mill-Art Imqazza, għandna il-Madalena apostolika li tipriedka, għandna il-Madalena eremitika li tgħix far, u għandna il-Madalena mistika li tgħix viżjonijiet mis-sema u bl-ostja mqazza. Din il-leġenda kienet importanti għat-tiswir tal-leġenda ta' Marija Penitenti. Għax qed ngħid il-leġenda ta' Marija Penitenti. Għax fil-fatt jeżistu vrajjes oħra illi ħarġu direttament mill-Vanġelu u mill-liturġija tal-Għid, il-famuża Quem Quiritis, hawnhekk mhux il-min qegħdin tfittxu li insibuha daqqa fil-plural lin-nisa li marru jfittxu lil Ġesu fil-ġnien u daqqa fil-kant Quem Queris, il-min qiegħda tfittex Marija. U jidħol u hemmhekk għandna l-ewwel ħiel ta' dram mistiku, ta' dram reliġjuż fil-liturġija nisranija. Imma minn dina l-leġenda żgur illi bit-taħlita ma daka illi qalu l-evanġelisti kif immanipulawh nies illi interpretaw il-kliem tal-Vanġelu bdiet ħirġa bil-mod il-figura tal-Madalena kif qiegħda tifforma fil-vrajjes fosthom tagħna. Sa naddu għat-tielet taqsima. Marija ta' Magdala fil-memorja kollettiva bħala sinonimu ta' penitenti. Għaliex il-kelma penitenti issa sa tibda issir sinonima aġġettiv illi joqgħod mal-Madalena minkejja li stajna natuha. Sinonimi oħrajn, aġġettivi iktar sbieħ, il-mara tal-qawmien, ix-xut tal-qawmien, imma ir-raġuni li assoċjajnija ma' penitente hija għal-raġunijiet storiċi ta' meta ftit jew wisq li lem mill-Medjoevu u mbagħad bis-600 u s-700 kemm bil-pittura u kemm fid-drama u kemm fil-vrajjes u kemm dik li hija ikonografija il-persuna tal-Madalena insibuha ftit jew wisq kif qegħdin tarawha hawnhekk f'dana il-pittura tal-Tintoretto. Imma diġà kontemporanjament mal-vrajjes, mal-leġendi, mat-taqbil illi beda jinħema, insibu poeżiji illi huma marbuta mal-karattru tal-Madalena. Daw bdew jissejħu il-Madeliani għaliex iċ-ċentru ta' dawn il-poeżiji kienet il-Madalena. Insibu per eżempju waħda miktuba fl-1585 minn Erasmo de Valvassone, Lagrime di Santa Maria Maddalena. Giambattista Marino, missier il-poezija barokka taljana, kiteb poema twila dwar il-Maddalena, imnebħa minn pittura sabiħa ta' Tiziano u ta' Tintoretto aktar. Għax ta' Tintoretto tmur lura għal 1535. U kienet importanti dina it-tip ta' ikonografija, mhux biss għaliex il-pitturi kienu jħobbu biex ngħidlek jużaw figuri tan-nudi bħal Kristu mejjed jew Kristu imsallab u Marija Maddalena, imma wkoll għaliex hemm ċerti elementi li jqogħdu ifissru eżattament dik għall-figura
li fuqha jitkellmu. Interessanti illi la qegħdin nitkellmu dwar is-seklu 16, irridu nitkellmu dwar il-Luterani, dwar Luteru u l-idea li il-Kattolċi kellhom dwar il-maħfra. Fil-waqt illi Luteru kien jgħid illi l-azzjonijiet tal-bniedem mhumiex importanti jew aħjar mhumiex suffiċjenti biex il-bniedem isalva ruħu għax is-salvazzjoni hija ġejja direttament minn Kristu, il-Knisja Kattolika Rumana kienet tgħid illi anki l-azzjonijiet kienu importanti. U l-figura tal-Madalena tidħol gwarniċ biex nużaw dal-pan fis-sens li araw midimba tinsix issa hawnhekk saret il-prostituta, saret il-midimba, saret mhux aktar il-mara li Kristu faħħaraw Alla li ismek se jibqa' mxandar kull darba li jxandar l-Evanġelu. Imma hawnhekk saret il-midimba illi ikkonvertiet. Insibu per eżempju fil-kliem ta' Marino deskrizzjoni tal-Madalena bħala bella pekkatrice u jagħti li dmuħ tal-konverżjoni billi sejjaħlu beato pianto u belle lacrime għalej kaġjon d'eterno riso. Fis-sens li il-penitenza hawnhekk hawn il-filosofija kattolika, teoloġija kattolika dwar il-ħtieġa tal-penitenza biex aħna insalvaw. Għaliex jgħidlek beato pianto, mhux aktar ta' dwejjaq ta' disperazzjoni, imma li jġib l-eterno riso, ġifieri il-ġenna. Is-simbolu ta' daka illi il-predikaturi Ġiżwiti li dak iż-żmien kienu fl-aqwa tagħhom anki jekk fil-bidu tagħhom kienu jsejħu mutatio vitae, il-bidla tal-ħajja li hemm miżbuħija figurattiva u sensuali. Fija u inkarnat dak li San Pawl fit-tieni ittra lil Korentin isejjaħlu swiet il-qalb kif iritalla. U li l-Konċilju ta' Trento u l-Ġiżwiti permezz ta' Roberto Bellarmino tant għamlu enfasi fuq din simgħuha bil-Latin ma tifhmuha. Felix Tristizia. Niket illi jġib ċertu paċi, li jagħtik ċerta għena. U hawnhekk mhux qegħdin naraw hemmhekk tmorru tfittxu il-pittura ta' Caravaggio. Hija l-kollox differenti kemm minn ta' Tintoretto, kemm minn ta' Tiziano u kemm ta' oħrajn. Hija mara sabiħa, imlibsa, rik u rasa baxxuta u għandha ċerta Felix Tristizia. Il-penitenza f'Caravaggio tidher mhux tant bil-mod illi qiegħda kważi eremita bit-tiben u l-ħaxix u l-biqja tal-ilma u nofsa mnezza, imma mlibsa pulit fil-moment li kif smajna fil-vrajs meta tmur id-dar wara li semmet il-kelma ta' Kristu u tqassam ġida lil kulħadd. Diġà imma qabel ma naraw dawn il-pitturi, dawn rridu nsaqsu. Min fejn ġew dawn il-pitturi? Dawn ħsibiet mill-leġenda biss, jew inkella minn ħsieb kollettiv imxerred. Aktarx illi ġej żgur mill-poeżiji mitqabbil illi kien hemm. U anki minn ċerti prietki. Diġà fid-9 seklu għandna prietka mill-patrijiet ta' Cluny dwar Marija Maddalena bħala penitenti li mixej ħlief wara kollox riferenza għal-leġenda awrea b'xi tiżjin naturalment aktar retoriku. Imma importanti illi mal-Ewropa kollha f'dawk iż-żminijiet mis-seklu 12 u 13
tinxteret prietka fuq Marija Maddalena fost oħrajn ta' Patri Agostinjani, u aħjar kanoniku Agostinjana, l-Agostinjani kif nafuhom illum kienu dom mhux imwaqfa, ta' ċertu John Mink, illi titratta il-figura tal-Maddalena bħala simbolu tal-penitenza. Interessanti li dina sabu traduzzjonijiet tagħha mhux biss bil-Latin u mhux biss bil-Ingliż tas-seklu 12, imma bit-Tedesk, bil-Ġermaniż, bit-Taljan, bil-Franċiż, għaliex ma ninsewx illi ħafna qassisin mhux li kienu jafu jippritkaw, allura kienu jispiċċaw biex jikkupjaw din għall-pritka u jxerduha. U permezz ta' dawn għall-prietki, il-figura tal-Maddalena komplet tieħu ħajja bħala la penitenze. Il-letteratura dialettali u orali Ewropea, Marija Maddalena issib post importanti daqskemm issib fil-pittura fil-knejjes. Aktar xi rappreżentata bħala eżempju għan-nisa midimba, għal prostituti. Bħala eżempju kemm insemmu Vrajs Venezjan ta' nofs is-seklu 16, aktarx imnebbaħ minn leġendi oħrajn, imma kollha dwar Marija Penitente. Fil-festa ta' Santa Marija Maddalena, il-prostituti ta' Venezia ma kinux jaħdmu. Skont il-ktieb Raġunamenti ta' Pietro Aretina, il-qaddisa kienet meqjusa mill-prostituti Venezjani bħala nostra avokata. Venezia mis-seklu 16 le Maddalene kien isem komuni mal-prostituti, kif kien mifrux wara kollox fil-bqija ta' l-Ewropa. U il-Knisja ħasset illi tiddedika lill-prostituti konvertiti lil Marija Maddalena, tant illi waqfet speċi ta' assoċjazzjoni, Kompanija del Divino Amore, li fija kienu jinġabru il-prostituti li ikkonvertew u hemmhekk kienu jgħaddu ħajja mbagħad magħluqa fil-klawsura. F'Malta għandna il-Knisja tal-Maddalena li qed tiġi restawrata tas-sew sabiħ li tinsab fit-triq il-isfel minn għalija strada Merkanti kienet miblija. Fi żmien il-kavallieri dawna kienu iżommu ir-regola ta' Santa Chiara u San Franġisk u kienu imsejħa repentite. Insomma, din għal-faċċata għax l-istejjer li hemm marbuta ma' dak il-monasteru fi żmien isqfijiet u fi żmien kanoniċi u fi żmien kavallieri nassikurakom billi Alex Vellagera, il-novella tiegħu isa novella ta' San Franġisk. Mela dan huwa l-isfond evanġeliku, leġendarju u folkloristiku. Sejħulu hekk jekk tridu, ukoll superstizzjuż, barra letterarju ukoll, li fuqu u mibni il-vrajs tagħna u oħrajn simili imxerda mal-Ewropa. U hekk niġu għall-aħħar taqsima naraw il-vrajs ta' kif ġabru José Cassar Policino. L-istudjuż ewlieni tal-folklor José Cassar Policino fil-ktib tiegħu Studji di Tradizzjoni Popolari Maltesi fil-waqt li jżomm il-fema tal-professur Castelli ippubblikata mill-istudjuż u antropologu Pitre li s-sisien ta' dan il-vrajs aktar ġejjin mill-prietki popolari li kienu jitwaħdu u jitħawdu ma' moħħ il-fidili, iżid li bejn dak ta' Sqallija u dak ta' Malta hemm differenzi kbar. Jagħti ħiel illi l-vrajs Malti u aktar qrib vrajjes illi jingħaddu saħansitra fl-Emilja Romagna, fir-reġjun ta' qrib Ravenna imsejħa Massa Lombarda. Cassar Policino sab daqs 5 varjanti ta' din il-leġenda.
imma sawwara b'mod komplit minn varjanti li sema minn fom nies mill-Munxar, San Lawrenz u Żebbuġ Għawdex. Tarċisju Żarb li hu nnifsu studjuż ta' taqbiliet antiki Maltin, ban morali u dottrinali, li lem mill-istudju lingwistiku li għandu joffri aktar fil-font dan il-vrajs, jaqbel li l-vrajjes bħal dan fil-fatt jiffurmaw dak li huwa jsejjaħ il-psike Maltija, iffurmata fi gżira Xkejkna li wirtet tradizzjonijiet u twemmin komuni ta' xeħta Mediterranja. Imma kif jinfatam mill-lejjun oriġinali jieħu forma u aspetti għal kollox marbuta mal-ambjent illi fih mbagħad jibda jitrawwem. Il-vrajs tagħna jippreżenta lil Marija Maddalena taħt 3 aspetti kif ġa semmejthom. Il-midimba, is-sobina u dik mogħtija għal penitenza. U b'allużjoni għal Marija Maddalena mistika, imma allużjoni tifhimha mhux qiegħda ċara daqs kemm huma ċari dawn l-aspetti tal-midimba tas-sobina u mogħtija għal penitenza. U maqsum f'4 xeni. L-ewwel xena l-ewwel għandna xena ta' xi ħadd li iwassal lil Maddalena l-aħbar illi joħta Marta kienet qed fittixa biex tmur tisma' il-kelma t'Alla. Marija l-Maddalena oħtok batet għalik, qaltlek ilbes uż-żejjen b'dak il-ġawar l-aktar fin biex jmorru lejn il-Knisja ħanisimgħu il-kelma t'Alla. It-tieni xena mbagħad tirrappreżenta lil Ġesu jippriedka u Marija Maddalena tisma' u tindem u tqassam ġida. U l-anġlu ċenċel il-qampina u Ġesu tela jippriedka. L-ewwel kelma li qalilha daħlet fil-qalb tal-Maddalena. It-tielet xena għandha l-elementi ta' iter, ta' vjaġġ u pellegrinaġġ u fl-istess ħin tfittxija li hija komuni fil-letteratura medjevali u tas-Sejċento u aktar fil-letteratura nisranija. U hawnhekk tibda minn din xena il-Maddalena tibda tieħu xejra ta' penitenti. Marret id-dur mad-dinja, iltaqet ma' raġel xwejjaħ, qaltlu il-bib tal-ġenna fejnu, qalilha imxi ftit. U tara bib ħabbat u jidħol fih. U xiref l-anġlu mis-sema qalilha Maddalen, xi trid? Qaltlu irrid inqerdnu bieti. Qalilha sum mal-7 snin u kul il-ħaxix ta' trejjaq. Ixrob l-ilma tal-għadajjar flok imħaddam il-kantun u għamel qatta ta' żarġun. Ir-raba' xena tqedinna l-figura tal-Maddalena kif ħafna drabi narawha fil-pitturi. Imwarba min nies bla tiżjien tagħmel il-penitenza u takkes ġisimha li darba kien iħajjer. Marija Maddalena issum kuljum tiekol il-ħaxix aħdar, eċetera. U qabel mal-vrajs jispiċċa, seta spiċċa hawnhekk li jerġa' jirrepeti b'ton kważi mużikali l-istess kliem u l-istess versi li smajna fil-vers ta' qabel. Imma qabel jispiċċa hemm bħala anti-climax li jagħti xejra ġdida lill-leluq. Dal-leluq mhux mistenni u maqsum fit-tnejn. L-ewwel id-dnub mill-ġdid tal-fruqa. U mbagħad iż-żieda tal-penitenza. U mbagħad ħarset lejn idejha, qaltilhom idejn, ja idejja, kemm kontu bojotu sbieħ. Issa sirtu bħal tal-bejjem, ma jarawkomx iżjed nies.
7 snin ta' penitenza, 7 oħra 14, tixrob l-ilma tal-adajjar, tikol il-ħaxix aħdar tal-art. Il-varjazzjoni illi José Cassar Pulicino sema l-Munxar enitu biex jaqqat kif kella tkun is-sekwenza. Uża l-kliem li sema u għalkemm kien ikun xjentifikament aħjar kieku kitbirna dawn il-varjanti kollha qabel ma wasal għal verżjoni sħiħa. Ma nafx jekk jeżistux forsi. Intom tistgħu tilluminawni f'dan għal-fatti, ma interessanti li dana insibu ħafna drabi kif se nispjega aktar tard, illi dawn imbagħad qishom b'xi mod jibnu huma il-vrajs. Ma jkunx differenti, imma fejn ikun hemm xi ħaġa nieqsa jew donna hemm bżonn ta' xi aktar spjegazzjoni idaħluha. Imma José Cassar Pulicino waqt li jistudja dana il-vrajs il-nota li fil-vrajjes illi huwa studja sab lingwaġġ sempliċi, versi settenari u ottanari, jirriferi aktar għal vrajs tagħna. U fih ftitu mal-versi li jirrimaw u l-assonanza li tinsab aktar frekwenti fi vrus popolari oħra hawn tinsab ftit li xejn. U jżid ukoll li rari ħafna huma n-neoloġiżmi romanzi li ngħid jien huma l-kliem ekklesjastiċi u jidbu fihom it-terminoloġija tal-pretki. Għandek il-konfessjonarju, l-avolja allużjoni, dik il-forma retorika minn, eccetera. Jiena niddeduċi li l-lingwaġġ użat u tipiku ta' fenomenu lingwistiku tal-ambjent li fih beda dan il-vrajs li jista' jwassal għal datazzjoni ftit jew wisq preċiża ta' dan il-vrajs. Jiena innutajt ukoll ċerti mekkaniżmi letterarji oħra barra dawka illi jsemmi Cassar Pulicino. Bħal pereżempju għandna anakronizmi tipiċi ta' dawn il-vrajjes u tal-popolari mhux biss f'Malta imma wkoll barra. Bħal pereżempju knisja, pulptu sottintis mal-verb tela, rar u l-anġlu fis-sens ta' kważi sagristan jew inkella abbati. Fil-fatt għandna din l-figura tal-anġlu illi idoq il-qampina kif jiġri fil-knejjes tagħna qabel il-funzjonijiet. Għandna ripetizzjonijiet ta' kliem, prolessità u tautoloġija, l-użu ta' ċerti tipi ta' forum illi jitkellmu fuq id-dnub, aġġettivi li jersqu lejn ir-retorika. L-użu ta' onomatopeja bħal fil-vers l-anġlu ċenċel il-qampina. Għandna l-effett drammatiku tal-vrajs, mibni qisu reċta, saħansitra bid-dramatis persone, effett tipiku ta' mimezi illi nsibu l-aktar fil-klim parlat, fejn anki dak li mhux eżattament reali jieħu xejra ta' binja reali. Insibu ukoll l-użu ta' tibdil tas suġġett fl-istess sentenza fil-li qed jitkellem fuq il-Madalena illi għandha id-depp u fil-li fl-istess sentenza is-suġġett isir id-depp imqassam lill-foqra. U l-aħħar li impressjonatni, affaxxinatni jiena u naqra dana il-vrajs, l-użu u t-tennija tal-verb qal fil-forum verbali tiegħu bla użu tal-prepożizzjoni, forma
orali tipika. Qal, qalet, mhux i qalet u qal, jew u qal, imma hekk isu il-verb jidħol qawwi biex jagħti enfasi fuq daka illi sa jispjega il-verb. Interessanti il-kumment li jagħmel Kassar Pulicino dwar xi varjanti bejn il-Vrajs li sema Għawdex u dak li sema Malta. F'żewġ varjazzjonijiet ta' Għawdex, flok isem Marta, oħt Marija Maddalena, hemm isem Malta biex jindika li l-Vrajs għadda minn Malta għal Għawdex u kważi jagħti x'jifhem li għall-Lawċin isem Malta flok Marta jagħti sens ta' distanza u forsi iżid l-istudjus il-poplu komuni ta' Għawdex ftit li xejn kien jaf b'din Marta. Jista' jkun. Imma il-kelma Marta fis-smieħ għaddiet minn trasformazzjoni ta' antitesi fonetika li hija anomala b'tibdil saħansitra ta' terminu u sens ġdid. Saħansitra anki tinbidel imbagħad il-forma sintattika. Għaliex meta jikkwota il-varjanti illi huwa sema u jsemmi dina ta' Marija Maddalena illi oħta ġiet minn Malta flok Marta ibiddel ukoll il-mod kif jifforma s-sentenza. Oġobni ħafna f'dana il-Vrajs li donnu sellef kliem u xeni tal-ħrejjef meta jippreżenta l-Anġlu jgħid xiref mis-sema daqs li kieku l-ġenna kienet xi kastell moli u l-mod kif isejjaħ lil Marija Maddalena Maddalen flok Maddalena jagħtih sens ta' familjarità u kollokju tar-raħal. Anki l-istess kliem li jgħid dwar penitenza qisu ta' xi xwejħa li qed tagħti xi riċetta herbali. Mhux rali l-elementi bħal dawn insibuhom fil-ħrejjef jitħaltu wkoll fil-Vrajjes. Issa kemm huwa antik dana il-Vrajs? Fis-sens meta daħal Malta. U hawnhekk huwa id-diffiċli għaliex ġa nafu illi il-figura ta' Marija Maddalena ġabdiet tieħu dina is-sura ta' mara sinjura, mara sabiħa, b'xara twil, ifuħ, illi kienet midimba u ikkonvertiet. Imma kif daħal f'Malta dana il-Vrajs? Kassar Pulicino jaqbel li il-Vrajjes bħal dawn fuq il-Maddalena, intenni Vrajjes mhux leġendi, tnislu kif ġa tajt indikazzjoni fil-Medjoevu mill-leġendi illi ħarġu minn de Provence u Vasili. U insibuhom ukoll illi daħlu f'ċerti prietki ippubblikati b'dana it-ton li issa għalkemm il-kontenut xi ftit jew wisq huwa dak tal-Medjuevu, imma l-istil għax l-aktar li nsibuhom fl-Italja huwa fi Firenze, insibuh aktar retoriku, aktar infittex, aktar mirqum, imma sostanzjalment huma jagħtuna l-istess immaġni ta' Marija Maddalena penitenti kif insibuha fil-Vrajs tagħna. L-istudjus Malti bir-raġun l-ewwel li fittex xebħ mal-Vrajs tagħna kien f'Isqallija. U permezz ta' studji miġbura minn Pitre jara jistax isib
xi xebħ ma tagħna jew le. Fil-fatt fisqalija l-aktar li jissemma huwa dak il-vrajs li mhux il-każ tal-vrajs tagħna li jissejjaħ tal-qawmien mill-mewt li jitratta dwar Marija Maddalena bħala xhud tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Imma sab vrajs ieħor dwar żewġ nisa, Marta u Maddalena illi kienu soru aħwa. Fil-waqt li Marta kienet qaddisa, l-oħra kienet friskula fuq tagħha ħajja ħażina. Darba il-mulej mari saqsi għaliha u Marta qaltlu illi kienet miġnuna. Meta Maddalena marret lura d-dar, Marta qaltilha li l-mulej staqsa għaliha. Bil-għajnuna tal-mulej saret qaddisa u spiċċat ħdejn is-salib ixxerret id-dmuħ. Dana xi ftit jewwis l-iktar vrajs li jista' jiġbaħ il-tana. Imma superfiċjalment il-sustanza tal-penitenza ma nsibuhx dan il-vrajs. Giuseppe Cassar Pulicino jasal għal konklużjoni li l-vrajs Malti u eqreb lej vrajs qasir bi stil epico liriku mir-Romanja, eżattament minn Massa Lombarda, rib Ravenna. U jikkwota bil-ġabra ta' ċertu Paolo Toschi tal-1921. Jasal għal din il-konklużjoni għax fih bħal fil-vrajs Malti hemm allużjoni għas 7 snin ta' penitenza u jissemma kemm il-ħaxix u l-ilma. Imma studjuża ħabiba tiegħi mir-Ravenna, Kristina Gerardi, li għamlet studju fuq l-orrelitajiet tar-Romanja fosthom fuq il-Maddalena, hemm xi 14-15 il-vrajs fuq il-Maddalena fir-Ravenna, fl-ambjent ta' Ravenna, kienet qalt li illi l-awtur illi fuqu ibbaża Cassar Pulicino huma illum il-ġurnata ma tantx jagħtuh importanza, għalkemm jagħtuh importanza bħala sors biex ifittxu. Imma dana l-imbirek ta' Toschi kellu dika id-drawa illi hekk ma jifhimx kelma iżewwaqgħu, iżid, inaqqas u jagħmilhom kif iritu. Hemmhekk ukoll f'dina il-vers li skont Giuseppe Cassar Pulicino aħna ħadna il-vrajs tagħna għandna binja wkoll kważi ta' stilistika ta' vrus illi jaqblu ma' xurxin, vrus illi anke għandhom ir-rima fin-nofs, imma għall-kuntrarju tagħna il-vrajs li skont Cassar Pulicino aħna ħadna din għall-inqas it-tixbieħa ta' 7 snin ta' penitenza huwa qasir ħafna laqas fih aktar minn ftit versi. Il-professura Gerardini issuġġeriet li poeżija oħra endikasillaba li b'xi mod aktar tersaq lejn dik ta' Malta u ġibdiet li l-attenzjoni li din il-poeżija orali bil-vers ta' 11 l-endikasillabu hija aktar mirquma. Forsi għax il-vers ta' 11 jadatta ruħu aktar għal dak li ustila, anki jekk twilet minn fomm il-poplu. Għalkemm din il-poeżija insibuha fir-Romanja, imma vrajjes bħala insibuha mill-Veneto għal Piemonte, naturalment b'xi varjazzjonijiet. Il-ġist tal-vrajs illi semmit li dina l-istudjuża huwa dan. Marija wara kemm jixbaħ il ta' Malta. Marija Maddalena midimba trid tindem u tmur tfittex lil Ġesu Kristu. Jgħidilha biex tqerdnu bieta u l-Maddalena tgħidlu li huma ħafna. Allura Ġesu jgħidilha biex tagħmel penitenza billi tgħaddi 7 snin fid-deżert. Meta jgħaddu is-7 snin, Ġesu jew anġlu għax hemm varjazzjonijiet differenti, imur iżur il-Maddalena u jistaqsija x'kielet u x'xorbot. Tgħidlu li kielet l-iruq u l-ħaxix jew il-ħaxix selvaġġ u xorbot l-ilma minn nixxija fil-blat. Imma fl-istess ħin tħares lejn idea
li nsibuha wkoll fil-Vrajs Malti u jiddispjaċija li issa saru suwed u koroħ. Allura Ġesu jgħidilha li dan dnub aktar mill-ewwel dnubit tagħha u jikkundanna li għal darb'oħra tagħmel 7 snin ta' penitenza sakemm issaffiruha u jtellaħħa fil-glorja tal-ġenna. Fil-varjazzjonijiet ta' dan il-vrajjes indika sillabu insibu l-istess allużjoni għad-dnub u l-fruqa meta titħassar idea sbieħ li issa saru triste e dolorose u twiddiba ta' Ġesu u żieda ta' 7 snin ta' penitenza. Aktarx li qabel din l-allużjoni għal fruqa insibu wkoll li Marija kienet għanja ħafna, tgħix f'kastell li kien ħallilha missiera u xi drabi hemm allużjoni għal oħta Marta. Fuħut mill-orazzjoni għax hekk isibuhom dawna il-vrajjes, it-tieni penitenza toħroġ aktar mis-sens milli kif rajtilkom il-sintesi tal-vrajs illi fejn hemm allużjoni ċara għal 7 snin żieda ta' penitenza. José Cassar Policino hawnhekk forsi għax ma kell appuntu għax minn studjuż ta' Ravenna illi ma kienx profond biżżejjed, jasal għal konklużjoni illi il-vrajs tagħna huwa tipiku għax għandu allużjoni wkoll għad-dnub tal-fruqa u 14 il-sena ta' penitenza, 7 u 7. Ma kif smajna ġa hawnhekk f'Ravenna insibu allużjoni għal 7 snin oħra. U interessanti li jekk naraw vrajjes oħra simili, insibu li fl-Ingilterra per eżempju l-ewwel issemmu 21, mbagħad 28, f'ċerti postijiet insibu 20, f'ċerti postijiet insibu ċertament aktar minn 14. Jiġifieri skont il-pajjiż, skont kif il-fom iqanqal fom bħal ħuġġieġa li tqanqal ħuġġieġa u tqanqal fantasija dawna il-snin jiżdiedu bħalma kultant nisimgħu fl-aħbarijiet tagħna, l-ewwel nisimgħu li mietu 100, mbagħad nisimgħu li mietu 200, mbagħad nisimgħu li mietu 3, mbagħad ikunu mietu 50. Fis-sens li l-esaġerazzjoni meta tgħaddi minn fom mal-ieħor hija tipika. Tipika wkoll fi vrajjes barranin it-tip ta' penitenza illi tagħmel il-Maddalena. Anki jiddependi mit-topografija u mill-ġeografija u mill-klima tal-post. Per eżempju, fi Svezja, l-anġlu jgħidilha biex tinża arwina u toqgħod fuq is-silġ. Fi vrajjes oħrajn, il-penitenza hija illi jekk mhux propju arwien imma bil-bies ta' penitenza tmur ħadejn il-bieb tal-Knisja u titlob lin-nies sabiex jitolbu għalija. Naħseb illi hawnhekk nistgħu nispiċċaw għall-volja għandi ċerti affarijiet illi xi ngħid. Jiena kont qed nitkellem ma' Bernard u kon qegħdin nitkellmu fuq l-element narrattiv u l-korus, kważi l-sens ta' korus, anki hawnhekk kif jibda kważi għandek element ta' nies. Korus mhux biss fis-sens ta' karattru, imma korus anki f'sens miftuħ. Kważi kieku kellha ssir drammatizzata di u mużikata u hemm fejn tagħmel dax-xogħol. Tibdiha billi toħloq dana il-korus illi jgħidilha illi Ġesu bati saqsi għaliha. Fl-opinjoni tiegħi dana il-vrajs ta' Cassar Policino huwa fundamentali. Ċertament
xprun biex noħolqu biex filologi u folkloristiċi u antropoloġi jistudjaw aktar dana it-tip, mhux biss mill-lat ta' kontenut u mill-lat ta' binja stilistika, imma anki għaliex qegħdin naraw hawnhekk kif ipprovajt nuri fil-bidu, illi hemm ċertu mibni mal-istorja biex nagħlaq kif bdejt, ma nistgħux nifirdu l-oralitajiet mill-istorja soċjali, morali ta' fejn u meta twieled. U issa niġu għal vera konklużjoni. L-ewwel dwar il-vrajt nifsu. Għalija u kapulavur maħluq minn nies li ma kienu jafu xejn b'terminoloġiji li sirna familjari magħhom mal-istudjużi tal-kritika. Imma ċertament ħolqu dak kollu li studjużi xjentifiċi jistgħu anki jeżaminaw dana il-vrajs mill-lat verament ta' studju analitiku u kritiku. Il-figura tal-Maddalena, il-figura femminili li toħroġ tal-mara imsejħa Maddalena hi waħda dinjituża, affaxxinanti, mara b'ħerqa kbira u li taf tħobb, mistika u umana. Id-dnub tal-fruqa fl-aħħar mill-aħħar jagħmilha iktar ribtana, aktar simpatika, aktar umana, aktar komuni. Importanti li ninnutaw li din Marija minkejja l-allużjoni għal ħajja tal-issu li kienet tgħix fih mhix rappreżentata bħala meretrix, prostituta, imma mara li tant ħabbet u ħafna kienet maħbuba. Bir-raġun l-Agostinjan John Mink li semmejna b'riferenza għal priedka tiegħu jibda l-eżortazzjoni b'dawn il-kliem. Fost in-nisa rib Ġesu wara Ommu Marija li ħabbew u ħabb ħadd ma jisboq lil Marija ta' Magdala. U llum nafu kemm ċerti movimenti forsi nsejħulhom feministi nkunu qegħdin ngħidu terminoloġija ħażina. Imma ippruvaw ifittxu jeħilsu il-figura ta' Marija Maddalena minn dana it-tiżjin żejjed ta' prostituta, ta' meretrix, ta' mara midimba illi konvertiet. U waħda studjuża li kitbet ktieb interessanti, Susan Haskin, fuq il-vera Marija Maddalena, tgħidlek u nispiċċawha. The true Mary Magdalene has much to offer when freed from the restriction which gender bias has imposed on her. Symbolism has done her an injustice. Modern scholarship has made restitution possible. Grazie. Ringrazzjar l-Superessor ta' din it-taħdita interessanti, riċerkatissima, biċċa xogħol verament kbira, naħseb nil-naf li dak ħafna żmien taħdem fuqha. Kelli nagħmel summary Ma naf li ilek ħafna żmien taħdem fuqha. Fil-fatt, il-ġist ħadtu anke mill-ktieb tiegħi stess, il-mara ta' twila twila. Imma nirrealizza jiena stess anti jiena mikteb li ċerti kummenti li għamilt hawnhekk b'riċerka li stajt nagħmel aktar affarijiet żgħar, ta' ma skoprejniex xi għadam ta' Marija Maddalena, ma skoprejna il-figura fil-folklor li kif qedtilkom fl-aħħar fil-vrajs Malti hija mara dinjituża, hija mara li taffaxxinak. U allura jiena nagħmel l-istudju b'riċerka aktar, irrealizzajt li forsi fil-ktieb ċerti frażijiet, ċerti konklużjonijiet kienu wisajn jew inkella preċiżi u ħallejthom aktar miftuħin. Għax hemm xi kummenti jew mistoqsijiet? Dal-ktieb tużaw intom?
Aspettar. Għax tisaqsi jekk nużawx dan il-ktieb. Naf li huwa antiku ta' Kassar Policino. Fejn hemm l-istudju li minnu. Studji di tradizzjoni popolari Maltija. Però ħafna affarijiet interessanti jiena fil-programmi li nagħmel ma' Selejn ġieli ħadd xi mhux biss il-Vrajs għamiltu anki għamilna studju fuq. U dana wkoll dal-ktieb barra minn hekk barra li fih l-istudju fih dak li kif qalilkom Adrian huwa doku drama jew doku radiodrama fis-sens li sissa jien għadni qatt ma rajt dokudram ippubblikat. Aħna li ħġejna minn żmien ir-Rediffusion, id-dokudrama naħdmuha. Fit-television hija aktar popolari min jara Discovery tara il-reenactment mhux biss il-kummentarju ma daqs li kieku qiegħed tara play fl-istess ħin. Qabel fir-Rediffusion konna nagħmluhom spiss dawna id-dokudrami, konna nsejħulhom features għax il-BBC hekk kienu sejħulhom il-features huwa xi ħaġa qasira li tidħol fl-aħbarijiet. U ridt li għall-inqas anki jekk meta ressaqtu għall-premju ma ħax l-ebda premju, ma li jekk kien sodisfazzjon għaliex għandna eżempju ta' dokudrama. U pubblikajtu kif jiġi miktub dokudrama jew drama, radiodrama, bis-sound effects, bil-karattri, eccetera. U t-tieni parti ta' dram hija appuntu dialogu mistiku fis-sens poetiku ukoll vers ħieles bejn Marija Maddalena u il-Ġesu li bdejtu mill-istorja ta' meta marret għand il-Fariżew u spiċċajtu meta hija marret tiġri u xara itir marrieħed u daħlet isa ziffa fil-kamra ta' ċinaklu tgħidilhom lill-mulejqa. Forsi għandna ħina żewġ interventi, Oscar. Kif id-dab tista' tiġbidhom tiegħu? Aw, mistoqsijiet? M'għandix ma' mikrofon. Kienu żaw il-ħin? Fis-sala. Ftit kummenti l-ewwel prosit, George, se dik bigra tal-preżentazzjoni u l-erba' aspetti li trattat. Il-ktib, ma nużawx hekk il-ktib fil-korsi tagħna, però nużaw xogħlijiet oħra. Huwa nimmaġina xi waħda imur lura lejn bil-Malti. Xi punti fuq iktar biex inkompli ma' dak li jgħid. Il-figura fil-Vrajs hija interessanti immens għaliex tilab bejn l-indiema, is-soba, l-penitenza fuq naħa u fuq naħa l-oħra tentazzjoni li dejjem edem. Id-debolezza umana. Il-konflitt. Ekku, id-debolezza umana, il-vulnerabilità tal-bniedma jew tal-bniedem illi tibqa' dejjem hemm u iktar tagħti valur l-oppost tagħha, l-penitenza. Għalhekk il-figura hija fl-opinjoni tiegħi ambivalenti. Ġifieri fl-aħħar il-Vrajs mhux eżattament riżoluzzjoni, huwa tkomplija tal-konflitt bejn is-soba imma fl-istess ħin l-iżball li tista' terġa' taqa' fih minkejja li jagħmel 7 snin inti suppost titgħallem fuq il-qata' Zarġun, fuq il-kantun, tikoll ħaxix, jiġifieri suppost wara 7 snin ta' ħajja inti saffett. Imma huwa interessanti ħafna l-Vrajs għaliex ma jissimplifikax is-safa u ma jagħmilx xi ħaġa awtomatika. Lanqas għall-figura qaddisa u biblika, jiġifieri dak punt li rid nagħmel. Il-punt ieħor huwa għalija interessanti immens. Hija interessanti immens is-samma tal-Knisja. Jiġifieri l-aspett anakronistiku huwa interessanti għaliex jidher f'tant medji oħra artistiċi fil-kultura tal-punent. Ġifieri jekk tmur mużew, pereżempju l-Ewropa,
tal-presepju, issib l-istess fenomenu. Il-presepju mibdul skont il-pajjiż. U dak illi kien bibliku, jiġifieri li apparteni mhux għal post biss ma' ċerta żmien, jiġi aġġornat skont il-pajjiż. L-istess ħaġa fil-pittura, jiġifieri n-attività kemm il-darba naraw aħna. Per fil-rovini Rumani. Għaliex? Għax din l-ikonografija, apparti li trid tippreżenta storja, trid tippreżenta ideoloġija u punt, kumment. Jiġifieri ir-rovina Rumana edem biex il-kumment ikun is-supremazija tal-Kristjaneżmu fuq il-paganizmu Ruman. U allura il-Knisja fil-Vrajs hija interessanti il-għalixija. Dat tip ta' kumment fuq mhux x'għamlet il-Madalena fi żmienha biss, imma l-kultura tagħna llum kif rebħet anki fuq dak il-perjodu. U għalhekk tidħol il-Knisja u se tmur il-Knisja bħalli kieku l-Knisja kienet diġà teżisti dak iż-żmien meta aħna nafu li hija jekk xejn hija l-eżitu tal-mewt u l-qawmin ta' Kristu l-Knisja mhux dak il-perjodu. U l-aħħar punt li xtaqt nagħmel huwa li inti ċenajt għalih ukoll. Huwa fuq il-qtuħ, il-konċiżjoni, l-lakuni fil-Vrajs. Il-Vrajs huwa rakkont li jista' jiġi kif qed inti drammatizzat. Mes-sens, diġandu r-rarità ta' rakkont ġo poezija, però jixbaħ ħafna l-ballata f'dan aspett. Preċiż, Ekku, għax il-ballata ukoll tassumi illi l-udjenza il-każ tafu. U allura l-iskop tagħha mhux li se tiżvela il-każ daqskemm każ makabru jew pubbliku jew l-qajjem ħafna fil-każ tal-Madalena l-istess hemm is-sensazzjonaliżmu tat-taxix tal-midimba li mbagħad se tissaffa u tista' terġa' taqa'. Il-poplu ma kienx jirrikjedi id-dettall il għaliex uħud mid-dettalji kienu kun jafhom. Allura jiena ninnota l-istess fenomenu fil-ballata u fil-Vrajs li huwa il-qtuħ tad-dettall u dik il-qabża. Dan qed ngħid il-qabża hija jekk taqra kritika fuq il-ballata Ingliża issib ruxmata osservazzjonijiet fuqha, jiġifieri mhijiex xejra tal-ballata Taljana u Maltija biss. Il-ballata, anzi kważi bħala stil, irid ikollha dan qabżiet. Li inti mbagħad l-assoċjazzjoni tagħmilhom waħdek. Għandna ċerta ballati il-kelliem ma jindikawlekx l-inbidel. Trid tinduna waħdek. Dak interessanti il-kellim. Mettix ma kont ktibta, propju dak li qed tgħidin fl-aħħar Bernard hija tidher għax l-aħħar żewġ strofi li huma l-antik li nasejjaħtilhom anti-climax, f'Malta jidħlu hekk ex abrupto bix-xejn. Di l-istudjuża li semmejt jien batit li waħda jew semmiet li waħda ta' Belluno li bħal tagħna. Mentri f'oħrajn hemm kważi xi ħaġa li tindika li għadonna biex aktar tagħmilha faċli biex dak li jkun jisimha. Imma iktar naqbel ma' ditana li isu mix-xejn tidħol mbagħad it-tieni jidħlu t-tieni 7 snin ta' penitenza. Li forsi anke nek ma semmejtix, tagħna minkejja li tagħti figura sabiħa u din jituża l-kumpli ngħidha di tal-Madalena, imma sa ċertu punt jispiċċa negattiv, għamel il-penitenza. Min fil-waqt li f'ċerti Vrajjes ta' Ravenna, speċjalment dawk li jispiċċaw ekożjieħ, jgħidilha tiporto con me in paradis. Ġifieri hemm l-estasi, għax kifet fil-bidu il-leġenda awrea ma twiltix f'perjodu wieħed, imma min isemmi aspett, u mbagħad ġiet iffurmata kif nafuha. Għandna mhux iżjed minn minuta. Mbagħad kompli konversazzjoni bejnietna għax irridu nagħmlu. Suppost konna sa tmiem. Qabel ma kont naf bil-Vrajs, ġifieri qabel is-sebgħinijiet, kont naf leġenda fuq il-Madalena u x'għandha x'taqsam ma' Malta.
kienet skont din u aktarx li din imxiet ma' xi patri li semaħħa minn Provenza u użaf xi pritka u l-Maltin xorbuha. Il-Madalena f'dan din id-dajsa bl-qluħ kienet ukoll bla tmun. U id-dajsa għaddit minn qudiem l-irdum ta' Ħaddingli u hemm spjegazzjoni għalax hemm il-kappella id-dedikata lil Madlina u dik hija t-tieni waħda għax inbniet it-tieni darba. Imbagħad bekk ħsieb li xi patri semaħħa minn Provenza, issemmi di leġenda kif nafajjena, issemmi li fuq id-dajsa kien hemm San Giacomo li baqa' sejjer Santiago. Sewa, il-missjonijiet ta' dak iż-żmien ġifieri. Kien hemm is-sefturi tagħhom. U tliet Marijiet kienu Marija Oħt Lazzru, Marija ta' Kleofe u Marija Om Ġagbu. Mhux Marija l-Madalena. X'fin waslu il-Buġduron skont il-leġenda provenzali li sirt naf ħafna wara. X'waslu Buġduron, Marija l-Madalena marret fl-Abom tgħix f'dan l-ar u baqgħet tgħix hemmhekk ġifieri sakemm mietet. Dik hija il-ġis tal-leġenda awrea tas-seklu 13. Dik il-leġenda awrea. Kollha. Però mbagħad kif ġiet Malta. Kellna ħaġa u tinteressa wkoll lill-Adrian. Jaf kemm kont irħobb in-Nanna Mari. Jiena niktiba ftakarx kienet tgħidli in-Nanna Mari 7 snin ta' penitenza, 7 u 7 14. Biss kienet tgħid dal-vers kollu biss. Interessant, qabli baqala xi ħjien ta' dak li kienet tisma' hi fit-tfulija. Grazie, Messa.